Ir-rata ta' qatt f'pajjiżna li diġà hija waħda rekord mistennija tkompli tinżel matul ix-xahar ta' frar sansitra taħt l-2800 persuna. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru l-Edukazzjoni u x-Xogħol Evers Bartolo u ċ-Chairman ta' Jobs Plus Clyde Caruana li fih annotaw dak li l-Kummissjoni Ewropea rikonoxxiet fir-rapport tagħha dwar Malta. Fil-qasam tal-edukazzjoni kien innotat li l-investiment ta' Malta fis-settur huwa l-ikbar fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea u għola mill-medja Ewropea. Kummissjoni Ewropea notat li l-miżuri li ttieħdu fl-aħħar snin qed iħallu l-frott, speċjalment fost iż-żgħażagħ u fejn tidħol l-edukazzjoni tul il-ħajja. Dan ukollu bħal f'kull settur ieħor l-isfidi jeżistu u l-Ministru Bartolo rimarka li rridu naslu f'sitwazzjoni fejn ikunu il-Maltin u l-Awċin li jkollhom il-ħiliet meħtieġa biex jimlew il-postijiet tax-xogħol li jinħolqu. Imma mbagħad irridu naraw kif tul il-ħajja se nkomplu nagħmlu minn kollox biex ngħinu lill-żgħażagħ tagħna u lil kull min qiegħed fl-impjieg itejbu l-ħiliet tagħhom għaliex f'dinja u f'ekonomija li qed tinbidel malajr dak li tkun taf ma jkunx għadu jgħod u allura dik hija waħda mill-akbar sfidi li għandna. Il-Kummissjoni Ewropea tinkludi wkoll paragrafi sħaħ li fihom analizzat u faħret inizjattivi maħsuba li jinċentivaw ix-xogħol fosthom is-sistema ta' childcare b'xejn it-tapering tal-benefiċċji u l-in-work benefit. Clyde Caruana nota kif ir-rapport rikonoxxew ukoll li riformi interni li seħħew f'Jobs Plus, dik li sa ftit żmien ilu kienet il-Korporazzjoni għax-xogħol u taħriġ li TC. Iċ-Chairman ta' Jobs Plus jinota l-klim superlattiv li jużat il-Kummissjoni Ewropea dwar is-settur exceptionally well qalet filwaqt li notat li f'ekonomija dinamika bħal dik ta' pajjiżna iridu niżviluppaw il-ħiliet. L-isfidi ewlenin issa li għandna huwa li rridu nħarġu aktar il-ħaddiema Maltin u Awċin. Dan irridu nagħmluh sabiex il-ħaddiema jkunu jistgħu jkollhom opportunità aħjar ta' xogħol sabiex bekk ukoll kulħadd ikun jista' jtejjeb il-prospetti finanzjarji tiegħu.